Mill-biraħlaw kellna 3 każijiet oħra li ġew ikkonfermati, bekk issa għandna 21 każ li huma konfermati u tajjeb ngħidu li dawn il-każijiet kollha huma każijiet importati minn barra, jiġifieri kellhom is-sintomi wara li kienu sifru xi pajjiż barra minn Malta. Dawn il-każijiet ġodda ta' coronavirus ġew konfermati mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci f'konferenza tal-aħbarijiet fl-Isptar Mater Dei. L-ewwel każ ġdid huwa ta' ġuvni ħaddiem tas-Saħħa Pubblika li għandu 23 sena li mar Irlanda fis-7 ta' Marzu u ġie lura fl-10 ta' Marzu. Is-sintomi bdew fl-14 ta' Marzu minn dakinhar il-ġuvni ma baqax imur għax-xogħol. Dan il-ġuvni mar vakanza mar-raġel ta' 33 sena li s-sibt irriżulta pożittiv għal COVID-19. Il-3 membri tal-familja li jgħixu fid-dar mal-ġuvni u s-6 kollegi tax-xogħol li setgħu għamlu kuntatt miegħu bħalissa qegħdin fi kwarantina. Student ta' 20 sena li mar l-Irlanda wkoll kien it-tieni każ ġdid li żviluppa fl-aħħar sigħat u nserta kien fuq l-istess titjiri tal-każ preċedenti. Il-ġuvni beda jħoss is-sintomi ta' sola u deni fit-12 ta' Marzu u kien laħaq mar l-Università għal xi ħin. L-aħħar każ huwa ta' Portugiż ta' 21 sena li kien qiegħed Madrid u kif ġie lura mal-ewwel qatt kwarantina. Huwa siver fl-10 ta' Marzu u ritorna fit-13 ta' Marzu flimkien ma' tfajla tiegħu. Hija qiegħda f'kwarantina u minkejja li ħarġula xi sintomi ittestjat fin-negattiv. Bħalissa ma hemm l-ebda evidenza li kien hemm minn dawn il-cases li aħna għandna fejn kien hemm trasmissjoni fuq il-flights. Sadattant fieqet it-tieni pazjenta affettata b'dan il-virus f'pajjiżna, persuna li tiġi missier it-tifla Taljana tal-ewwel każ li feċċ u se tkun qed tintbagħat lura d-dar għall-kwarantina. Filwaqt li l-membri tal-midja ddawru mal-Isptar Mater Dei biex jaraw ix-xogħol preparatorju li qed isir, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn insista li jkun aħjar li din il-kriżi tal-coronavirus titwal u issa kontra li nieħdu miżuri kmieni wisq. Imma biex ikonna xmar miflok it-tsunami irridu ntawluha. Ma tkunx ġimgħa imma tkun ġimgħat jekk mhux xhur. Il-Viċi Prim Ministru qalu stess li fil-jiem li ġejjin possibilment nibdew nesperjenzaw tixrid anke lokalment. Filwaqt li stqar li r-riżorsi li għandu l-pajjiż huma limitati. Dwar il-lockdown, Chris Fearn qal li dan mhux neċessarju għaliex għadna fl-istadju tal-bidu, iżda meta jasal mument nagħmluha. Allora mhux neċessarju minn dak kollu li qed naraw ġo pajjiżi oħra japplika llum għal dak li qed jiġri f'Malta. Minn ħin għal ieħor nistgħu nibdlu minn stadju għal ieħor kif ikunu qegħdin naraw li dik qiegħda tasal jew ħa tasal nagħmluha. Chris Fearn qal ukoll li din il-kriżi se taffettwa direttament l-operazzjonijiet li mhumiex urġenti u insista li se ndumu 6 xhur biex nirkupraw l-operazzjonijiet li qed jiġu posposti.